Segwa xe kamra sportiva, programmi uħor fejlum għan solo, soletto. Netkellem. Għalli s-sadi għabna t-spicċat il-lobo 5 minn s ġifiri netkellem dwar il-telfa. Prestazzjoni uħra, zewx lobbit li għanna ninsew. Illum, it-tulus, round, support, incredibly, jirbħuna u neħħunna dik il-leħ ċans li n-kwalifikaw kik għal l-lob, l-lum, jow ġajna dro. Iġifiri, l-lum labu l-loba taħajietom, din l-loba li ħatibqa t-inkiteb fl-istoria tagħhom, l-loba rezultat li verament menċ allura u għallura m-wihet għandu jgħid proset li tim ta' tullus. Għal kem kienem naqqa kontroversi fl l-axħar, pero nitkalmu dwar l-loba u xġara fl aħħar ta' l-loba, iġifiri, memċ telfa, telfa bla klim stennejt ħafna aktar aħjar minn l-iskwadra tal-Liverpool iġifieri llum nerġa' ngħid bħalloba loba l lil għaddiet minn skużi ma nistennix li ma tim inferjuri aktar minna tim li erbaħ tajnih ħamsa ġewwa darna nitilfu din il-logħba b'dan il-mod u l-iżbalju għarrendużi li s swewna l logħba l Illum fil recording il tijaj li, by the way, dan u għal-recording, mus-sekkun xie u ferriħi għawek warajja mux daqseq ċarat tara il l li kena u jħed jistajiet li l lajnap tal-Liverpool kien tajjeb ħafna għal volja ma bdew xċertu players. Beta bendok flok Mohammed Salah, Dias la pillum, u koll li ħabar tajjeb l loba, fl-axħar missir Lewis, Dias, maħne Dias, ijat ġiri list u reġa inna lura l-ura ma familtu. Ġifiri, jekk kem l iskor għazin u jħed għandu jilqat il aħbar ferħ kbir li l-uż Il-problemi li kellu nistaw nejdu minn nota nota tal-mentaxi trauma tibqa l il-Liverpool jistaw jajdu li jistaw jkollu meġor luċo di għas maħħom eh, mu fil-futbol għal-kem il-loba għaddiet u koll kien għaddi problemi xorta ta' il-100% jow u sku jew salvana barra minn darna ġawa ground ta' l-Uten Town iġi firri di naħbar li għanna nil-għaw. Lab, kodika kpo, betta l-kodika kpo l fil-nofs un um me kalister, endo kifu koll eh, Harvey Elliott, u fuq wara la bukwan ma l mallini għomis u simikas u bada għule kelleħer. Kelleħer li nishtiqnejt u għawijat dak il-players li naqqas il-level tal-loba tiju u l-lum għal kem kienet overall performance għazina li għandu jħalettin kollu Kelleher ma kienx ijat forma tajba seta efeta ċertu għos, seta kena mkħruċa ħjar, għallura u jħed għandu jħed um, li kelleher ma kienx u jħed minn dawk il-top um, plis li kienem um, fil uh, ovjament jen u għed minn daqku pes li kellu irrati baxi matu l-lobba. Nistawnejdu li marru fil-vandaċ, il-Tulus fl fil-ewelħaf, fejħarġu b'skol ta' u għed b'xejn, il-Tulus li kellum u koll, għosim għastra, kellum, xizawx għosim għastra, ġifiri, u għed u koll, jistajiet li ġiton tajba iba l-Liverpool maħġux tellija pa' b'skol għibar, ġifiri, dak u xaħħaġa l-għed għandu konsidra u koll ġifiri, liverpool diħumlu muxħamem il-n-nejda mill recordings l-ohra l-ohra li kalli fil program ta' min bżon il-Liverpool għadhom qed minn dik it-transiġin għal kemm din aħjar l-oħra hemm bżonn jollu l level tal-logħob aktar u aktar. Jiġifieri ċana li ġara l-lum jien kienem ħafna mis-supporters tal-Liverpool għalu li u jgħu xorta taħan għaddu, ma' ntu ma' nistawx nitilfu daw l-lob, għax daw l-lob jistaw kol, jinaqsu l il moral tal-lob għagġifiri. Issa, let's look the way forward għal mel Brentford, u importanti li nġbru tlet punti, xejn as punt mux għacċettabli, nħuħġu għall-International Break, un bat irdu nkunu preparati għal-Manchester City. L-izballi li għamlu l-lum kienu zballi defensivi l-lum l-loba ta' Liverpool, em, ma kienx prestazzjoni għanaħu għol ta' fil għazġi ġifir nistanajtu kol l-nofs kien u għed xejn, pjaċe voli l-mitfiltana ma kienx postu l-lum, u kifu kol l-attak, l-attak ta' Liverpool ma' penetrax il-divisa ta' Tolus u kena l-istess problemin palma kena ma' l-lutin ta' un. Iġi firri, il-Tolus la' bulloba ta' ħidhom, il-gole la' ta' Tolus, għamil minn kollox u divisa ta' Tolus għamlu minn kollox biex li għafu eh, eh, l-leverb u l mill-leverb Tolus u kol, nejdilom proset għal-mod kif id-defendew il-loba u dak li xta' u illum fil-gnaut għaduħ ħadu tlet punti. Umbat nista' ngħid li Liverpool daħlu fil-logħba għal ftit sekondi meta kien hemm l-autogol minnha ta' tolus, ftit wara ġej skwija plej Franċiż Magri jiġu tlieta bub wieħed, jidħol Dioko Jota, Dioko Jota jiġibna tlieta bitnejn, Dioko Jota ple li dwar daj meta jidħol u jagħti kollox fil-kaxxa m'hemmx ċajt miegħu. U mbagħad fl-aħħar kemm dik kontroversja fej kien hemm ballazzjonijiet. Tritu, għaw, tritt li jisku min saħ, minn bildab li krew il-Liverpool fl-axħar f minuti u il-referi saffar għol, darba darbtejn, wara f titt sekondi, dik li maqbilx maħħarjena, għal-kem naħajt li kien dubjus fil- Bilda play ġifiri fil ballun tella maħidu meta ġifiri jem il up kwan saħ Ġil-ballun saħ, jxutja għol, pero għara darbtejn li jippunta referi li nofs il-ground biex jisaffara għol, immar għalvar var u l-gol iġi invalidat għal-Liverpool u għemmek, u jħed, għal-ken forsi konti, u għat supporters li batnajed għol u ddim il il-Liverpool til-fu l-skor floba europea oħra, ma kienx l-ewwel tim Ingliż li ġemma, tilef floba barra minn daru fil-kompetizzjoni Ewropea b'differenz l-Ġirien nikkopjajn l ġirien. U tlifna b'gol differenza barra minn darna bid-differenza li aħna din l-ewwel u punt ieħor jikwalifikana għal rawnd li l tal-Ewropa Lig. Jiena l-lum overall ngħid li l-Liverpool kienu disappuntanti u jalla il-loba li mis mal brandford noħorġu biskora ħjar. Li ma kienx ħak naħrdu najduħko li l li Liverpool ma kienx joħorġu punt mill-ground tiġi fija kem kienem dik il-kontroversja fl aħħar u li ju dik il-performance tal Liverpool jena programmi mikżon issa. Aktar din il li huwa il-ħat li ġej fl-4 nof u ħatkun tkun episodju ta' Mikżon rekordjat. Fej hemm ta' Juventus Veris Kaljeri għandi li l-Mark naħabib tagħna Mark jitkellem dik il loba ta' Juventus Veljus Kaljeri mbagħad ikun hemm ħabib tagħna, Kerch Kembri, Arsenal vs. Burnley u l-Youtuber tal-Manchester United fejn ikun qed d dwar il loba li ħekollhom vs. Luton Town. Iġi fi ħajkonna programm program zbajda u programm interessanti fej klik lobiet importanti għal-YouTubers ta' għana, Juventus Arsenal United, fej li ta- huma biex jikomplu tal-għajni klassifika u jitċalinġaw irridu rebħa bil-fors. Mijaħna għafaw għallum kifet kilkom. Dispieċut ħafna bil-rizultat tal-lum li għal-kjem kienem sapporti d-dajdu, u mux nerbħu għahna, mandu dan il